Il-Ministru Joe Mizzi qal li dan il-proġett huwa ntis biex isolvi l-problema tal-arar f'pajjiżna. Proġett li jkonsisti f'diversi xogħlijiet li għaddejjin bħalissa f'diversi lokalitajiet madwar Malta. Waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Ħalqorm il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura qal li l-Gvern irid jiżgura li dan il-proġett ser jitlesta fi żmien stipulat u se jkompli jibni fuq ix-xogħol li kien imbeda minn gvern preċedenti. Huwa saħaq ukoll il-Gvern irid jiżgura li dan il-proġett ikun minn tal-inqas inkonvenjenza u jkun hemm koordinament bejn kull min huwa involut biex ix-xogħol isir sew mill-ewwel. F'kummenti lil One News, il-Ministru Joe Mizzi għalek. Minn dan il-proġett qed nieħdu vantaġġ ukoll, nipprovaw nieħdu vantaġġ ukoll billi nippruvaw nissejvjaw xi ilma wkoll biex imorru fl-akwafer. Fil-fatt dawn il-proġetti huwa smat li se nissejvjaw madwar 650,000 square cubic meter ta' ilma illi dawna se jmorru fil-ġibjun u mbagħad mill-ġibjun nippumpjaw mal-akwafer. Jifri ħadna ħsieb ukoll illi dina mhux tkun fuq il-karta ma fir-realtà isseħħ ukoll. Dan il-proġett tal-arar li jiswa b'kollox 57 miljun euro huwa 85% kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Joe Mizzi temm jgħid li dan il-proġett mhux biss huwa fundamentali biex tissolva l-problema tal-arar, iżda huwa mistenni wassal biex jiġu maħżuna ma' 650,000 metru kubu ta' ilma tax-xita.